F'konferenza tal-aħbarijiet il-kellim laburista għal-medja u x-xandir Gino Kawki qal li fl-aħħar snin ma' xandir tal-Istat ġew impjegati persuni assoċjati sew mal-Partit Nazzjonalista. Fosthom il-kap eżekuttiv tal-istess PBS Anton Attart, ex kap eżekuttiv tal-medja tal-Partit Nazzjonalista u strateġista tal-istess Partit Nazzjonalista. Marja Xwireb, ex kap tat-taqsima tal-aħbarijiet tal-medja tal-Partit Nazzjonalista u kellim mal-Ministru Chris Said illi jisset jokkupa l-karika ta' Junior Manager tal-ġrajiet kurrenti fil-PBS. U Natalino Fennek, l-editur u kap tat-taqsima tal-aħbarijiet tal-PBS, magħruf sew għall-alljanzi politiċi tiegħu. Gino Kawki żvela kif ma' dawn ser tkun qed tinħatar fil-karika ta' Junior Manager biex tieħu ħsieb il-portil tal-PBS Silvana De Bono, ex ġurnalista tal-Partit Nazzjonalista illi għal xi żmien ħadmet mal-RTK u li fl-aħħar snin kienet segretarja tal-bord tal-MEPA. Dan minn barra sehem fi programmi ta' ġrajiet kurrenti ta' persuni bħal Lou Bondi illi għal snin sħaħ ħaħsieb il-propaganda tal-Partit Nazzjonalista u Pier Portelli, ex kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Medja tal-Partit Nazzjonalista u li saħansitra kien president tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Gino Kawki qal li dan huwa inaċċettabbli għaliex se jwassal biex il-PBS jintuża bħala parti integrali mill-magna ta' propaganda tal-Partit Nazzjonalista. Kawki kwota il-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS, Natalino Fennek, jgħid illi hija impressjoni ħażina li l-aħbarijiet iridu jkunu bilanċjati u żied li din id-dikjarazzjoni saret biksur tal-att dwar ix-xandir. Id-deputat laburista ta' sensiela ta' eżempji tal-mod partiġjali qed jimxi bih il-PBS. Fost l-oħrajn l-ispin tal-Partit Nazzjonalista dwar x'qal il-mexxej laburista dwar il-paga minima nazzjonali ġiet rapportata bi prominenza bħala l-ewwel aħbar, waqt li t-tweġiba ta' Joseph Muscat għal dan ġiet rapportata l-għada mitfuna fil-5 post. Fl-istess ħin il-PBS ma rrapporta xejn dwar il-fatti li Richard Kakija Caruana għadu jżomm it-titlu ta' ambaxxatur minkejja dan kien tneħħa minn din il-kariga mill-Parlament. Min-naħa l-oħra, id-dikjarazzjoni ta' Franco De Bonner fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra qal li kien ser jivvota kontra l-budget ma ingħatax prominenza mill-PBS, l-istess kif għamlet il-medja tal-Partit Nazzjonalista. Gino Kawki qal li l-Partit Laburista jitlob bid-dritt illi tinbidel l-attitudni partiġjana fix-xandir tal-Istat. Allura dak li rajna f'diversi istanzi ta' każi ta' żbilanċ u imparzjalità meta jseħħu aktar qrib tal-elezzjoni ġenerali jkollhom gravità ħafna aktar minn dak li diġà għandhom illum il-ġurnata. Aħna inkwetati bil-mod mhux biss ta' kif qegħdin isiru l-affarijiet fil-PBS kemm il-darba dnija u neqgħu nirrepetuha, biss para inkwetati wkoll kif il-Partit Nazzjonalista qiegħed jikkonsolida ideħ fuq l-amministrazzjoni tal-istazzjon nazzjonali. Il-poplu jisħoqlu xandir li jkun verament tal-Istat u gvern ġdid se jkun qed jagħmel dan, temm jgħid Gino Kawki.